Kull qalb trid toħra u meta nitkellmu fuq is-santwarji tal-annimali il-ħidma qatt ma tieqaf u għalhekk dejjem ikunu fil-bżonn ta' għajnuna u anke fondi. Kien għalhekk li l-Lions Club Mdina organizza attività b'risq is-Santwarju Island Sanctuary fejn saret mixja bil-klieb. Għal din l-attività kulħadd kien mistieden biex filwaqt li jimxi mixja mal-kelb tiegħu jagħti donazzjoni b'risq l-Island Sanctuary. Tkellimna ma' Caroline Bezzina, membru fih dan il-Lions Club Mdina, li spjegat x'tinvolvi il-ħidma u lan wara l-attività. Skop kien li aħna bħala Lions Group Mdina Malta Host niġbru fondi għall-annimali, aħna NGOs, niġbru għal kwalunkwa tip ta' fondi għall-ALS, għall-mental stress, pero darba fis-sena nħobbu nagħmlu il-walk. Il-Viċi Chairperson ta' Island Sanctuary spjegat l-importanza ta' attivitajiet bħal dawn u appellat biex wieħed jażel li adotta minflok jixtri annimal. Għalina xi ħaġa li NGO oħra tieħu l-inizjattiva li tiġbor il-flus għalina hija xi ħaġa bellezza għaliex aħna stess tant aħna mobbijin bix-xogħol li qasfat lilna ċans għal fundraising. L-Island Sanctuary huwa santwarju li għandu fih danu madwar 60 kelb li sfaw abbandonati. Bil-ħidma tagħhom ma tieqaf qatt hekk kif lejl u nar bosta volontira u ħaddiema fih dan is-santwarju jaħdmu qatih biex isalvaw klieb minħalq il-mewt.